Ara John il-cowboy għavnek, alright John, kif inti hija? Alright, man. Għadsew, Alright. Hemm biex ġej John il-lejla. Għadni ġej mill-airport, man. Ejja, Ejja, man. Fejn mort sabiħ, John? Mort sa Ruma. Ruma? Ejja, man, mort sa Iżak Ruma. ħassejt il-kesħa, hemm? U żgur kien hemm il-bart, man, kollox xoqlok l-għadam. Tider biskufja biex xalla, hemm? Ejja, u kelli l-ingwantu wkoll sewwa. Imma mbagħad neħħejtu ma x'ħinellandjajna rid tinċabċab il-pilot jiena. Neħħejtu. Allora dil-kesħa kollha. Allora tibqa' bil-flok ta' ċingej. Ejja, ma jiena għand il-flok ta' dazza, wa. X'mort tagħmel Ruma, John? Insomma, Roma Merġejn samat li għamlu dan il-kardinal il-ġdid. Ejja. U Merġejn ridet murtar għal dal-kardinal il-Vatikan il-ġdid u jina l-Merġejn niddejjaq niksra la qalba sawa u ħatta sal-Vatikan. Ifimni bil-raġun. Il-Maltin. Il-Maltin John ilhom 200 sena jistennew biex isir kardinal. 200 sena, Mela, 200 sena ilhom. Mela m'għandhomx għalfejn jaqtaw album tal-Lejber, 200 sena. Forsi xi darba jmissa mu. Aħjar toqgħod ftit kwieta li xaddejja kampanja elettorali ma rajdi ġibuna. U del-kampanja elettorali, kampanja tila, kampanja li jizla, u kunsilli ġejn, u kunsilli sejri, kulħadd jaqbad mal-kunsill lokali tal-Mosta, ħanajlek, sen, mus sewwet jagħmlu jaqbdu mal-kunsill lokali tal-Mosta sewwet jgħidu li daw ma għamel xejn. Knisja tal-Mosta sabiħa fil-Mosta, kopla bħal dik, rotunda, laqqas Ruma għandhom dik ir-rotunda sewwa bomba. Zom, il-Knisja tal-Mosta m'għamlux il-Kunsill imma. Le. Mela vera m'għamlu xejn ħanajlek. U paċenzja għajdinna ta' xej fuq Ruma, mort il-Vatikan per eżempju. Il-Vatikan mort sewwa mort ħadd il-Mary Jane. Mbaħrab tila mort impejb sigaret u mort nuħu birra. Ma rajt xej ġifieri f'Ruma vera, ma impressjonate. Ruma kulħadd ġej Ruma, kulħadd jimpressjona ruħu fuq Ruma. Di Ruma jiena insomma morna ġod il-pjazza, kulħadd jiġbed ir-ritratti ma' dil-Funtana jwadbu l-flus u għattilhom ħuj. Għattilhom li għaw Ruma aħna Malta għandna u tagħna isbaħ ħanajlek. Dil-Funtana kulħadd wadda bil-flus għattilhom aħna Malta għandna Funtana u Ostingat kien ħajjixkupa b'kollox. Se tibqa' hemm imma se tibqa' hemm. U Pjazza Spanja ġejjin bi Pjazza Spanja, laqqa Spanjola waħda mażim, laqqa fajla Spanjola x'nabbi mażim ġo Pjazza Spanja, u kulħadd jiġbed ir-ritratti tal-istatwi, kollha rwenin, kulħadd jiġbed kollox żgħir, għattilhom ejjew jiġbdu l-ritratti tal-istatwa tagħna ta' ħalluqa taraw x'waħda. Mhux Malta biss għandhom minn dawn l-istatwi ta' ħalluqa. Le. Le. Imma tagħna bil-kulur. Taf li fil-Karnival Johnny kien hawn ħafna nies li libsu bħalek. Għallini minn naqtali xħġrat li waħda tinkiteb. Ġarale. Dana zawwaġet Mary Jane, għalt li l-Augustu tħanka l-mekxat, għalla sawu Marja jgħidila, illi jiena kont qiegħed ma' waħda bjunda, bajnejha blu, libsa ta' vampire wada zaħira, insomma, għattila Mary Jane għandhom zbalta, dak mux jien. Ma konċ int. Mallini Marja għattila, konna għadirru maħdej il-Vatikana, uħdej il-Kolosseum, u xaħat ċampilla, u daret fuq għatli sawa Augustus, rawk il-biraħ għaltli ma waħda bajnejha blu u xara isfar u libsa ta' vampire wada zaħira għattila Mary Jane mux jien. Mux int kont Għattila Mary Jane naqtali għax mux jien kontak. Allura mux inti kont. Mux jek, kella zbal. Kella żball. Il-bjunda li kont maħħajn ma kellix kostum fuq. Kollok inkwit Johnny, int kollok inkwit. Inkwit, mandu gonzi għada inkwit. Għandu l-elezzjoni ħaj kontestaw ħada l-gonzi l-elezzjoni tal-Prim Ministru għaw, insomma, dak inkwit. Interessanti se tkun dil-elezzjoni. Ara vera jeżagġeraw il-nazjonalisti men Jeżagġeraw? Jeżagġeraw dan nazjonalisti. Qed jgħidu li ħajkun hemm 900 biex jiffutaw il-gonzi. 900 se jkun hemm, eżatt. 900. Trid tara fadax 900 nazjonalist f'dal-pajjiż l-ewwel. Ara ħanibdalu għandhom Ostingat.
Sinjuri, John il-Cowboy. Isma, lejlek ma dogma nazjonali. Ranġa. Mela. Kien se jisaqsi lilek, Cyrus, ma minn sejra.